Żagħżugħ ta' 28 sena minn San Ġiljan jista jgħodha b'waħda wara li tilef il-kontroll tal-vettura li kien qed isuq fi Triq ix-Xatt Fil-Gżira. Il-każ seħħ il-ħamis filgħodu għall-ħabta tad-9 meta fi triqtu minn taslima lejn il-Gżira, iż-Żagħżugħ tilef il-kontroll bil-konsegwenza li qabad il-bankina inqaleb bil-karozza u baqa' jitkaxkar għalun it-triq sakemm waqaf ma' karozza pparkjata. Fil-filmat imxandar l-ewwel darba fuq one.com.mt juri l-mument drammatiku meta s-sewwieq jidher jinqaleb bil-karozza. Fil-filmat fuq in-naħa l-oħra tat-triq għadd ta' persuni kienu bil-qiegħda ma' diversi mwejjed ta' ristorant Max-Xatt meta ma ddaqqaw il-ħin tidher ġejja karozza b'veloċità kbira u tinqaleb. Il-karozza tal-għamla MG Jensen inqalet ilha wkoll li rota ta' wara u baqgħet dieħla f'karozza u van li kienu pparkjati fit-triq. Fuq il-post waslu l-Pulizija tad-Distrett li deru jagħmlu t-test tan-nifs lis-sewwieq. Viżibilment emozjonat, iż-Żagħżugħ inxteħed bil-qiegħda fuq il-bankina u der imnikket li l-karozza li ftit li xejn kien hawn bħala fit-toroq Maltin spiċċat infarka f'midbiċċa. Fuq il-post intbagħtet ambulanza, madankollu x-xufier irrifjuta l-assistenza medika. Il-Pulizija għadha qed tinvestiga l-każ. U f'inċident li seħħ sagħtejn qabel, Sirjan ta' 63 sena li jgħix Ħażabbar indarab gravi wara li ntaqat minn vettura fit-triq Villa Bete f'Ħażabbar. Il-karozza kienet qed tinstaq minn raġel ta' 62 sena miż-Żejtun. Ambulanza ħaddet lill-vittma l-isptar fejn ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.